Bidla fil-ħsieb tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-grupp ta' madwaru fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dan għax fil-vot tal-Oppożizzjoni dwar l-Unjoni Ċivili issa mistennijin ta' vot ħieles. Sa tmiem il-ġimgħa li għaddiet kollox kien lest biex il-Partit Nazzjonalista joħroġ jgħid li dwar din il-liġi kien se jkun hemm astensjoni. Fil-fatt il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Stefano Mallija iddikjara ma' Malta Independent li kien għalih jastieni. Imkejjen spjegaw kif il-pożizzjoni ta' Mallija kienet tirrifletti dik ta' Simon Busuttil. Iżda din kienet pożizzjoni li kienet qiegħda żżid id-diskwit fil-partit minflok tnaqsu. Fil-fatt bil-fazzjoni ta' Mario De Marco tiġbed naħa u dik ta' Beppe Fenekadami tiġbed naħa oħra, l-ilmijiet tal-Partit Nazzjonalista baqgħu ma qagħdux u Simon Busuttil kellu mill-ġdid jirrevedi l-pożizzjoni tiegħu. Waqt li kien għaddej dan il-manuvrar, id-deputati tal-Partit Nazzjonalista baqgħu lura milli jesprimu ruħhom pubblikament dwar x'għandu jkun il-vot tagħhom. Fil-fatt nhar it-tlieta li għaddiet, deputat wara ieħor tal-Partit Nazzjonalista daħlu fil-Parlament u ħarbu l-mistoqsija dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili. Min-naħa tiegħu Simon Busuttil qalilna l-darba tnejn li l-Partit Nazzjonalista kien għadu se jiddeċiedi, għalkemm fl-istess ħin iddikjara li għandu riservi dwar il-liġi. B'daru mal-ħajt minħabba li ma setax jintlaħaq qbil, jidher li l-unika għażla li kellu Simon Busuttil kienet li jagħti vot ħieles biex jipprova jikkuntenta lil kulħadd. Din hija pożizzjoni li madwar 48 siegħa qabel il-vot għadha mhix komunikata uffiċjalment. Intant il-vot ħieles mistenni jaqsam il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fit-tlieta u il-ġurnal kulħadd mistenni jiżvela iktar dettalji dwar dan.